ċentru San Franġisk, magħruf aħjar bħala l-isptar tal-annimali, ilu għal dawn l-aħħar 14 xahar f'abbandun totali, bil-bibien tiegħu magħluqin għall-annimali domestiċi u bla ebda ħiel dwar meta se jerġa' jiftaħ għall-pubbliku. Il-post tant kemm ilu abbandonat li l-art fl-entratura lanqas biss għadha tidher. Umtliet kollha ħaxix ħażin. Fid-daw ta' din is-sitwazzjoni, il-Partit Nazzjonalista sejjaħ lill-midja sabiex jaraw din il-qagħda tal-biki li tħalla fiha dan il-post wara nuqqas ta' investiment mill-Gvern. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Janice Ketkuti u Justin Schembri intqal li dan il-proġett li nbena mill-Gvern Nazzjonalista kellu lan primarju li jġib l-ewwel l-annimali. Proġett li kien jagħti servizz ta' kura b'xejn, iżda li llum il-ġurnata ċarament mhux qed joffri servizz lin nies. Meta l-Ministru responsabbli kien ġie mistoqsi fil-Parlament b'rabta ma' dan l-isptar, Anton Refolo kien qal li l-Gvern Laburista mhux qed jara li l-kuntratt li għamelu stess huwa wisq vijabbli, tant li spiċċala l-bibien tiegħu mingħajr ma ta' ebda alternattiva. Janice Ketkuti saħet li l-ebda klinika f'pajjiżna ma jidher li għandha l-ispazju u l-finanzi għal ċertu servizzi li dan iċ-ċentru kien joffri. L-annimal f'kull ħin tal-ġurnata bil-lejl u anke il-ġurnati partikolari f'festi pubbliċi qiegħed ikun hemm veterinarju standby li fl-immedjat jista' jagħti trattament li jkun hemm bżonn hekk kif kien jiġi hawnhekk. Jiena mir-risposti li kelli mill-PQs sfortunatament rajt lakuna, rajt bħal donnu wieħed irid jaħrab mill-mistoqsija u ma kelli qatt risposta li seta' tisserraħ li rasi. Għamilna diversi pressjonijiet fuq il-Gvern, għamilna diversi PQs fejn ridna illi nataw data ta' meta dan iċ-ċentru ser ikun qed jiftaħ u f'daw l-14 xahar għal xiren ta' PQs li għamilt jiena u anke l-kollegi tiegħi ir-risposta dejjem kienet fix-xhur li ġejjin. Min-naħa tiegħu Justin Schembri saħaq li l-kors ta' veterinarju f'pajjiżna għadu f'dubju. Bit-8 studenti li qed segwu dan il-kors qatt m'għandhomx serħan il-moħħ li dawn se jingħataw il-warrant. Aħna nitolbu li l-Gvern jaċċerta l-istudenti Maltin sabiex iserħilhom moħħhom mill-kwalifikazzjoni li eventwalment jistgħu jiksbu meta jtemmu il-kors. Nitlob ukoll jiena bħala Shadow Minister tal-Edukazzjoni għal aktar informazzjoni relatata ma' min se jkun qiegħed jgħallem dan il-kors f'Malta, jekk humiex il-letturi Maltin mill-EMCAS jew jekk humiex il-letturi Spanjoli mill-Università ta' Barcellona, jekk il-korsu se jkun qiegħed isir kompletament hawn Malta, jew jekk se jkun hemm credits li se jsiru fi Spanja u li wkoll tajjeb il-Gvern jgħidilna li l-livell tal-kors innifsu se jkun pari passu mal-livelli ta' korsijiet tal-veterinarji barra minn Malta. F'Awwissu tal-2023 l-isptar tal-annimali f'Taqali kien ġarrab sarat li waslu biex dan l-isptar ma jibqax jiffunzjona. Iżda illum aktar minn sena wara dan l-isptar għadu magħluq fil-waqt li tender għal dan l-isptar għadu ma nħareġ. Bekk daw kollha li jkollhom bżonn ta' għajnuna medika l-annimali tagħhom sissa għadhom bla għażla li jiedu l-annimali tagħhom fl-isptarijiet u l-kliniċi tal-privat, għalkemm dawn ma joffrux servizzi ta' iżolament u ta' kura fit-tul.